Il-19 ta' Marzu hija waħda mill-iżjed festi Maltin li tmur lura fi żmien. Bħal kull sena fir-Rabat dalgħodu saret iċ-ċelebrazzjoni tradizzjonali, temp sabiħ u knisja mballata bin-nies. Il-qudiesa tal-festa kienet ikkonċelebrata mill-Arċisqof Pawlu Cremona, filwaqt li fl-omelija tiegħu Patri Martin Cilja qal li karatteristika ewlenija ta' San Giuseppe kien li dejjem jisma'. Huwa tkellem dwar l-importanza li aħna l-insara nisimgħu lil xulxin biex bekk nimxu fuq il-passi ta' San Giuseppe. One News tkellem mar-rabtin fit-toroq imżejna tal-lokalità. Ejwa, jiena nħobba ħafna vuol-diri jiena minn bikir kara immilija u issa żewġtaw u qiegħed membru magħhom dejja attiv magħhom vuol-diri u jiena il-festa nħobbhom u di waħda milli qiegħda l-qalbi. Din il-festa ġib magħha nostalġija fost dawk li jiftakru kif kienu jqattaw il-festa meta kienu għadhom żgħar. Jiena minn tkunijiet illum ġifri għandi 65 years. Minn meta kon żgħir, missieri kien wieħed mill-lakkaniti li jarma tieħ il-festa u l-familja biss kien jieħu li fix-xogħol biex jiġi joqgħod jarma għandu ġimgħa dejjem u kont inkun miegħu trabbejt kont nieħu pjaċir ta' tifel li kont. Konna mmorru il-maħżen inġorru xi pelandra żgħira u nħaffru toqob għall-arbli kien li għana ta' għanek, ġifi trabbi f'dek il-ħajja. Fost dawk preżenti fir-Rabat kien hemm koppja li tgħix il-Kanada. Iżda ta' kull sena jiġu għal din il-festa ta' San Giuseppe. Aħna trabbejna u konna niġu excited għal-festa ta' San Giuseppe. Propja ma' San Pawl, imma xorta waħda u għal-festa ta' San Giuseppe. Nħobbuha. U l-ewwel festa li għaw Malta. Intant din is-sena titfakkar il-50 sena mill-inkoronazzjoni tal-istatwa ta' San Giuseppe.